Merba l-aħwan il-qabu ma' uġo l-studio għal-episodju fit-illan tiħor ta' Fikċina ma' Tom u James. Fuq l-episodju tal-lum, li se namlu huwa sen sajru tartiflet ta' t-tiġiġ. Għal din nikla l-ingredienti illi għanna bżon u madan. Għanna il-bacon, għanna l-spinaċi u t-tiġiġ, għanna il-patata, il-tom imfarrak, għanna il-ħalib, il-seasoning ta' t-tiġiġ, naqra ħwawar imħaltin u naqra għarda ċiż maċjur ċeder. Apparti minn hekk, għanna baguett illi se nużaw bħala starter. Qabel ma nibdew bit-tisir, l-ewwel ħaġa li rid iseħħ huwa li nagħmlu kikra te. Illum fl-istudio għandna l-James espert fuq it-tema għana li sejurina kif nagħmlu din il-kikra te billi juża l-apparat meħtieġa. It-te li se nużaw huwa mir-reġjun ta' Darjeeling fl-Indja u ħajjuża kuċċarina speċjali tat-te biex ikejjel u jitfa it-te meħtieġa ġewwa l-strainer speċjali. L-ewwel fażi, naħslu l-patata u l-spinaċi biex ikun nistgħu nallu l-patata għal fuq it-tartiflet. Sakemm James iqatta l-spinaċi, jiena se nħokk il-ġobon u kif forsi ndunajtu min-nuċċali speċjali inqatta basla wkoll. Sakemm issir it-tiġiġa u nallu l-patata, qattajna il-basla u ħakkejna l-ġobon u issa James se jqatta il-bacon għalli nitfawa fit-taħlita ma' l-affarijiet l-oħra. Fl-aħħar żidna wkoll il-bacon u l-basal ma' taħlita u sa dan it-tant James se jqatta il-patata fiċ-ċriki għalli nkunu nistgħu nagħtu it-tartiflet biha. Mela, ġo dan it-taġen għandna it-tiġiġ u l-bacon, it-tom u l-basal għandna kemm xejn tqiel, ħwawar u seasoning u s-sar seġri u s-nżid kemm xejn ħalib biex noħolqu kif ta' salsa. Mela, t-taħlita finali bil-ħalib u l-ġobon u żidna wkoll l-spinaċi li jissa se nitfaw ġodan it-tilar u nattu bil-patata li qattali James u għatta u koll il-mejda bija. Sfortunatament, meta xtrajna dan id-dix ma kalkolajniex sew u it-tarti flett mill-lider se tkun flett immens. James hawnhekk offra biex jaħsel kollox u napprezzaw ħafna din l-att ta' karità, grazzi James, sa dan it-tant ippreparajna il-garlic bread baguette biex indaħluhom fil-forn mal-prodott finali tagħna kompletament motti bil-patata. Kif tistgħu taraw, għandna l-patata f'demna. U hawnhekk l-aħwa il-garlic bread l-ewwel fażi lest. Hawnhekk għandna il-prodott finali, it-tartiflet tagħna tat-tiġiġ u naħseb jien kien suċċess fenomenali. Fl-aħħar erġajna wasalna fit-tmiem dan il-programm u nixtieq nirringrazzja lilkom tal segwejtuni għal darb'oħra. Grazzi. Nixtieq ukoll nirringrazzja l-ħjar kbir James li kien miegħi llum u li jurina kif nagħmlu kikra te perfetta. U fl-aħħar ħallukom bil-messaġġ tas-sotu. Grazie! Grazie! Grazie!